Hello tfal. Issa ġejja festa sabiħa ħafna. U naħseb issa jili li drajtuni naqralkom, nibatilkom il-filmati fl-iskejjel. U laġej il-milit qed mela tajjeb. Issa ħanaqralhom xi ħaġa għandha x'taqsam mal-milit. U jien fil-fatt ktibt żewġ stejjer marbuta mal-milit. Ta' kien l-ewwel wieħed li ktibt meta l-milit ma ġiex. U pinġieħ Mark Xikluna. Mbagħad ftit ta' snin ilu ktibt ieħor għal qalbi ħafna wkoll is-Sinjura Klaus li pinġietu Lisa Falzon. Dillu naqralkom biċċa minn wieħed u biċċa mill-ieħor. Imma stenna ftit ta' qabel nibda għax hawn xi ħadd dejju li qed jgħidli hi tiegħi ma semmihx u hija Lupu Lupettu hawn ħansemmuh ukoll għax Lupu Lupettu hemmu wkoll għandu ktib tal-miliet qed taraw kemm hu sabiħ ktib differenti dan mimli ħafna lob u ħafna tpinġija u ġvera Lupu Lupettu. Iva, ekku. U anka mimli ħafna ħanurikom ftit, sekonda, stickers biex twaħluhom u tagħmlu l-istejjer tagħkom ta' Lupu Lupettu. U hemm x'qed tagħmel Lupu Lupettu, iwa anka ma' Santa Claus spiċċajt. Da Lupu Lupettu hi mimli praspar. Ejja nħalluh ftit issa u ta' bikwietu sakemm nittamaw li ħallini naqra daqsxejn ta' storja. Lesti għal ftit stejjer u mela m'intomx lesti ħanibdew minn meta l-milit ma ġiex. Jgħidu li fuq il-qamar kien jgħix raġel ikraħ ħafna. Jgħidu li kien jgħix waħdu u ħbieb ma kellux. L-iktar żmien li kien idejqu kien żmien il-miliet. Meta n-nies tad-dinja jifirħu bir-rigali u jieklu ħafna kejkijiet. Fix-xahar ta' Diċembru, Karlu Martina kienu jieħdu gost iħarsu lejn il-presepju żgħir u jagħtu ismijiet ġodda lill-pasturi qodma li kellhom. Kull filgħodu kienu jagħtu titwila lil ġulbiena biex jaraw twaliġġ ħalli jħorġuha ħdejn il-bambini. Kienu jieħdu gost iħarsu lejn il-blalen kbar u kuluriti mdendla mal-frijaj tas-siġra tal-miliet. Is-siġra tagħhom żgur li kienet l-isbaħ waħda fid-dinja. Lejl u nar jaħsbu biss fil-miliet. Fir-rigali sbieħ li se jaqalgħu. Imbagħad ġara li darba waħda ir-raġel ta' fuq il-qamar qam burdata ħażina. Burdata ħażina aktar mis-soltu. Ma felaħx aktar jara tfal kollha kuntenti, it-toroq imżejna u s-siġar kbar tal-miliet, ma setax jissapporti dik ir-riħat fuq ta' kejkijiet u pudini. Le ħajjat, dis-sena l-miliet ma jiġix. Qabad it-trumbetta u beda jonfoħ bżiżaq kbar u sowet. Kull waħda minnhom bdiet tagħti l-istilla liż-żgħar imbagħad l-istilla lill-kbar u fl-aħħar ħarġet bużieqa kbira daqs il-qamar. U fuq id-dinja waqgħet ċappad l-għam. Sa fl-aħħar ir-raġel tal-qamar kien kuntent u raqad raqda fonda bit-tbissima sewda fuq wiċċu. Hemm trumbetta tar-raġel tal-qamar, dawk il-blalen suwed u ħej kuntent issa li kollox iswed u ikraħ. Jien se niqaf' minn din l-istorja x'fadallix naqralkom, imma min jaf x'se jiġri u x'vera, min jaf Karlu Martina jsibux ir-rigali sa taħt is-siġar, min jaf il-miliet jiġix, jew forsi il-miliet mhux se jiġi. U x'taħsbu li se jagħmlu biex il-miliet jiġi żgur? F'idejkom daw ħanħallihom jiena. Ngħaddu għall-aħħar storja li ktibt dwar il-miliet, is-Sinjura Klaus u qed tarawha warajja is-Sinjura Klaus għamlitili persuna speċjali nixtieq insellmilha minn hawn jisimha Claudia Emmi is-Sinjura Klaus.
U ħanurikom ukoll in-nebbiexa għax f'dan il-ktieb għandna ħafna nebbiexa u daw għamlithom ħabiba oħra tiegħi jisimha Marija. Mela in-nebbiexa u Sinjura Klaus u issa għalikom l-istorja li pinġieta Lisa Falzon. Ma nafx jekk tafx, imma il-miliet li għadda ma kienx Santa Claus li ġablek ir-regali, Santa Claus kien ma jinflaħx. Allura ġejt jien is-Sinjura Klaus. Kollox beda minn 3 ijiem qabel il-miliet. Santa Claus ambrasu d-dur bimnieħru passatur ma felaħx u ma kellu aptit lil ħadd. Lanqas lil fardal jew lil fizzjal. Issa daw kienu n-nebbiexa favoriti tiegħu. Is mhux sew, nefaħ fardal, jien xorta semmur niġbidlu d-daqna. Ting! U jien semmur inkantalu naqra la qabes fizzjal. X'ras jibsa dan nebbiexa hux. Rajthom, wieħed ma jiġbidlu d-daqna u ieħor mar ikantalu naqra. Hej! Rużinjol, ukoll kellu rasu jibsa daqs il-prinjol, mar jiġbidlu xaru. Ting! Bumbardun jana biex il-jum mar jarraxlu siqu. Pulpetta, aslu l-gazzetta. Spiridjun, allu ċajta ċajtum. Jien, ħatlu ftit għasel, bil-mishom. Sparixxu! ħalluni bikweti, ħalluni ħanorqot, marrit il-ħadd illum. U kulħadd ħareġ mill-kamra bil-geddu. L-għada, qomt kmieni iktar mis-soltu, ħriġtu l-qazzit tal-bellus, il-ġaketta tqilla u goffa, il-barnuża, il-kalzetti. Dik raħta muffa. Wara ħasla tajba saru qishom ġodda, imma Santa Claus kellu wiċċu aħmar nar u mnieħru jqattar bħal jannar. Fardal uffiċjal ġabulu l-imkata li għamlu mill-fradal. Jien mort nagħmillu bar mill-misħun b'ħafna lumi, ħafna għasel, ftit kannella u koċċ ħwawar. Miskin, kemm kien imżikkem. Sa flaxija qabditu sola ħoxna daqs qajta ta' ġgant u mnieħru kien sar doċċa tal-junfant. Ħadd ma raqad dakinhar, kulħadd qatt idur b'Santa Claus, kulħadd ħaseb li kien se jsir xi miraklu, imma l-mirakli ma jsirux hekk, ċumbum. Lejlet il-miliet Santa Claus kien għadu marit sew. B'dik is-sola tfal taħsadhom żgur, qedlu. Ħadd ma jista' jieħu posti mela semmur. Għalli, fejn trid tmur? Jekk tata stried dar, tajtx kif twerbirhom 4 it-tfal? Allura proponejt li mmur jien. Dik passata kawlata li għamlu bija trid tarhom jidħqu joxew. Ingravajiet qalli. Int kif jista' jkun? Dejjem tard qalli Sinjura Klaus, hi ma tarax li nħalluk waħdek fid-lamul Bart. Ħasbu, jaqgħu. Li ma nafx nilbes qalzet aħmar u ġleb gob, żarbun kbir, naqra ta' ċof u daqna bajda. Stenna waħda, hi. Daqna u ċof mhux se nilbes żgur. Biex se tmur? Staqsa Santa Claus. Nħidilha libsa jien, qabżet splengun, libsa ħamranija, ċinturin iswed, bokla kabbarija. U kif se ssuq iżlitta? Nejna jien, qabżet sajjetti li kienet uħsib iċ-ċrief u l-proġetti, u kif se tiftakar xi jridu t-tfal? Ngħidilha jien, qabżet kejkijiet li kienet taħdem fid-dipartiment tal-litri u d-donazzjonijiet. U kif se ssib id-dar fidlam? Ara, nieħu torċu, qedlu filwaqt li sabbat saqajja. Santa Claus ipprova jqum. Ma kien kollu ta' xejn. Ikollok tmur int mela. Tinsiex tilbes id-daqna ta' parsien. Mhux hekk? U se nieqfu u għajduli ftit. Intom taħsbu li s-Sinjura Klaus libset id-daqna? U ma tarax, mela
Ejja, ħaniqafaw fidejkom biex tkomplu taqraw din l-istorja sabiħa u taraw ftit is-Sinjura Klaus fuq kollox sabiċ id-djar kollha, sabiċ it-tfal kollha, irnexxilix iżsuq iż-żlitta u naħseb li kostum magħmlula u x'vera nnebbiexha. U mela, tajt le, u sabiħa kienet il-libsa wkoll. Tajjeb wisq, jiena u sħabi u is-Sinjura Klaus kif ukoll Lupu Lupettu se nħallikom u nixtieqilkom il-miliet it-tajjeb. Saħħiet!